Mela raw il-verżjoni ta' Luqa dwar il-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Luqa 2 l-ewwel 20 vers. U ġara f'dawk il-jiem li ħareġ digriet mingħand Ċesri Awgustu li d-dinja kollha għandha tinkiteb. U dil-kitba, jew ċensiment, saret l-ewwel darba meta kien Kirinu gvernatur tas-Sirja. U kollha marru jinkitbu kull wieħed f'beltu. U tela Ġusepp ukoll mill-Galilija, mill-belt ta' Nazaret fil-Ludija, fil-belt ta' David li jisimha Betlehem. Milju kien mid-dar u mill-familja ta' David biex jinkiteb ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ila. U ġara meta kienu hemm li għalqilha iż-żmien biex teħles. U wildet l-ewwel tifel tagħha u fisqietu u medditu f'maxtura. Għax ma kienx hemm wisa għalihom fil-lukanda. U kien hemm fl-istess naħa xi rajja qegħdin fl-għelieqi jassu bil-lejl l-imrieħel tagħhom. Wara l-anġlu tal-mulej ġie fuqhom u l-glorja tal-mulej iddiet madwarhom. U qabadhom biża' kbir. U għalilhom l-anġlu la tibżawx għax ara nġibilkom aħbarijiet tajba ta' ferħ kbir li jkunu għall-poplu kollu. Għax tweldilkom illum fil-belt ta' David Salvatur li hu Kristu il-mulej. U dan ikun elm jew sinjal għalikom. Intom issibu t-tarbija infisqija minn duda f'maxtura. U minnu fih kien hemm mal-anġlu kotra ta' tajja tas-sema ifaħru l-Alla u jgħidu glorja l-Alla fl-aktar għoli u fuq l-art sliem. Rieda tajba lejn il-bnedmin. U ġara meta l-anġli telqu meħdejhom għal ġo-sema, l-irrajja bdew jgħidu l-xulxin ħammorru issa sa Betlehem u naraw dil-ħaġa li ġrat u l-mulej għarrafna. U ġew bil-għaġla u sabu l-Marija u l-Ġusepp u t-tarbija minn duda fil-maxtura. U ma li rawa ħabbru l-kliem li ntqalilhom fuq dik it-tarbija. U daw kollha li semgħuh staġbu b'dak il-ħwejjeġ li qalulhom ir-rajja. Imma Marija kienet iżżomm da kollu u taħseb fuq f'qalba. U r-rajja jirreġgħu lura jigglorifikaw u jfaħru l-Alla għal ħwejjeġ kollha li semgħu u raw bħalma ntqalilhom. Jalla l-mulej jibierek dawn il-żewġ siltiet li qrajna dal-għodu. Ejn tolbu. Ftit jimilu kont qed nitkellem ma' żagħżugħ ta' 30 sena u naqsam il-Vanġelu miegħu u għatlu li dawn iż-żminijiet u x'vera huwa impossibbli li ma niftakrux u niċċelebraw l-inkarnazzjoni kif Alla ħa għalih innifsu ġisem bħal tagħna. Għatlu din hija għalija qalbi hija meravilja kbira. Għalli ma naqbilx ta' għalli jiena mindu kont ċkejken. Kont nassumi li hekk għandu jkun. U f'qalbi dak il-ħin għaddan forsi huwa dak il-każ taż-żagħżugħ meta Ġesu qallu mur robb il-kmandamenti u kollok il-ħajja. Qallu imma jiena osservajthom il-kmandamenti mindu kont tifel ċkejken. Meta komplejt nispjegalu il-meravilja tal-inkarnazzjoni minn 5 minuti domna sa'tejn. U fra għalli naqbel miegħek, għalli u naqbel ukoll mal-Apostlu Pawlu għax semmejtlu il-pass fejn l-Apostlu Pawlu jgħid il-kbir huwa l-misteru tat-tjieba. Alla der fil-ġisem. U misteru kbir. Misteru kbir illi ħafna nies irriflettew fuq matul iż-żminijiet u għadu jaxxaqna sal-lum. Per eżempju, Ustin ta' Ippona, wieħed mill-Santi Padri tas-seklu 5, jikteb u jgħid min għamel lill-bniedem kien magħmul bniedem sabiex hu l-ħakkiem tal-kwiekeb jerda minn sider ommu. Sabiex il-ħobs jaqbtu l-ġuħ. Sabiex il-funtana taqbad dal-aċċ. Id-dawl jorqod, it-triq jgħejja fit-triqtu,
Sabiex il-verità tkun mixlija minn xhieda folozz, l-għalliem ikun imsawwad bil-frosta, il-pedament ikun imdendel fuq l-injam, sabiex il-qawwa tiddajjef, sabiex il-fejjieq ikun ferud, sabiex il-ħajja tmut. Ma jistax tibqa' passiv quddiem kliem bħal dan. Rajna iż-żewġ rakkonti li tatina l-iskrittura. Rakkonti storiċi fejn għandna ppreżentat l-istorja tal-istejjer kollha. Mindu konna żgħar aħna l-istorja konna nikluha vera. Għajd l-istorja. Tajjeb, u jien ukoll hekk rabbejthom il-uliedi naqralhom mill-Bibja u naqralhom minn ktieb ieħor. Jista' jkun ta' Trevor Zara jew kwalunkwe ktieb u tifel ċkejken u aħna għandna mit-tfal storja toġobna. Tajjeb, storja toġobna. Ħafna stejjer huma finzjoni, huma stejjer inventati li kultant jirriflettu tajjeb u jgħalmuna aktar dwar il-ħajja minn dak li naraw madwarna. Però hemm ovvjament differenza bejn storja hija fattwali jew hija inventata għal pjaċir biss u daqshekk. Tajjeb? Il-għaliex ħafna nies illum jgħidulna li Alla jsir bniedem, dik kienet idea popolari ħafna fil-mitoloġija Griega u Rumana, illi l-allat isiru jew jidhru bħala bnedmin kienet pjuttost komuni. Infatti, Frati tal-Apostli għandna il-każ meta Pawlu u Barnaba marru fl-Istra belt Griega dakinhar, tajjeb, u għamlu miraklu, in-nies ħasbuhom illi l-allat marru jżurruhom u allura rridu joffrulhom is-sakrifiċċju. L-idea li Alla jsir bniedem kienet pjuttost popolari. U allura jgħidulna l-istorja ta' Ġesu bin Alla li sar bniedem mhijiex differenti. Kienet storja ravvintata dakinhar. Il-kwistjoni kollha forsi dawn l-affarijiet kollna nisimgħuhom, però finalment hemm differenza waħda. Tajjeb, l-istorja ta' Ġesu hija vera. U dak l-istorja kollha huma frott l-immaġinazzjoni ta' moħħ pagan. Għalfejn ngħid hekk. Għaliex l-Iskrittura tisħaq, tenfasizza l-fatt illi Ġesu bin Marija imwieled f'Bethlehem huwa figura u personaġġ storiku. Huwa llum ħadd laqas latej kull min stħarreġ, kull min għamel ir-riċerka tiegħu ikollu jammetti illi eżista u għex fuq wiċċ l-art wieħed magħruf bħala Ġesu il-Nazzarenu. Innotaw kif jikteb Luqa b'interess storiku, tajjeb? Fejn jgħidawek illi ġraw f'dawk il-jiem li ħareġ id-digriet mingħand Ċesari Awgustu illi jsir daċ-ċensiment. Nafu, mhux biss mill-Bibja, illi daċ-ċensiment attwalment sar. U nafu illi iva kien hemm imperatur jismu Ċesari Awgustu. U nafu li kien hemm dan il-gvernatur tas-Sirja jismu Kirinu. Luqa irid il-fidi tagħna inniżlilha għalih ruq biex tkun marbuta ma' fatti storiċi, affarijiet ta' vera li ġraw fuq din id-dinja tagħna. Pereżempju, naqilbu paġna u naqraw illi issa fis-sena 15 tas-saltna ta' Tiberju Ċesri, minn issa nbidel l-imperatur laħaq miet, tajjeb, tella ieħor floku. Meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, Ponzju Pilatu għandna l-lista tal-gvernaturi Rumani illi gvernaw fil-Izrael. Tajjeb, Ponzju Pilatu kien wieħed minnhom. U Erodi tetrarka tal-Galilija u Filippu huwa tetrarka tal-Iturija u l-inħawi ta' Trakonis u Lisanja il-tetrarka tal-Abilin qed isemmi nies li nafu mhux biss minha. Imma minn sorsi oħra, kittieb oħra antiki li dawk kien u il-postijiet nafu fejn kienu. Fi żmien
li Anna u Qajfa kienu assasin il-kbar u kelmet il-mulej ġiet għand Ġwanni bin Zakkarija fit-deżert, illi kien kontemporanju ta' Ġesu li infatti mbagħad aktar tard tagħmet minnu. Dawn il-fatti rridu naffaċċjawhom għaliex il-fidi tagħna mhijiex filosofija. Mhijiex set ta' ideat biex nimpruvjaw lil nfusna. Il-fidi Kristjana tħaddam filosofija. Però il-fidi Kristjana issib l-eruq tagħha u l-pedament tagħha fuq fatti storiċi. Fuq affarijiet, avvenimenti li ta' bilħaq ġraw. L-istorja, il-pjan etern talla beda biex attwalment jiġi konkretizzat biex isseħħ appuntu bit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Nixtieqkom illi llum narfu għaliex irridu nerġgħu mmorru lura għall affarijiet bażiċi. Tajjeb? F'dawn iż-żminijiet fejn aħna u n-nies ta' madwarna xi ftit jew wisq niċċelebraw il-twelid tal-Messija ta' Ġesu Kristu. Jeħtieġ illi nifhmu għala kien hemm bżonn illi l-iben Alla jiġi u jgħix fostna. Tajjeb, minn fommu stess, u allura li ħanaraw mill-erba' Vanġeli, tajjeb, ħanisimgħu l-Ġesu innifsu jgħidilna għalfejn ġie. Għalfejn ġie fostna. Tajjeb, għaliex hawnhekk imbagħad naraw l-għan jew l-iskop, jew skopijiet. Maġġuri Alla finalment oġbu jibgħat fostna dak li l-Iskrittura jsejħlu l-qarn tas-salvazzjoni tajjeb mid-dar tal-qaddej tiegħu David. Bħalma Alla wieħed il-David illi kellu jibgħat fidwa hekk infatti ġara. Ħannaraw kif l-ewwel nett Ġesu differenti ħafna mill-fondaturi tar-reliġjonijiet sekulari. Tajjeb, f'dinja mimlija reliġjonijiet differenti. Però hawnhekk diġà ħanaraw l-uniċità ta' Ġesu. Tajjeb, dawk il-fundaturi l-oħrajn. Konfuċju, Maomettu, Lao Tse u ħafna oħrajn. Tajjeb, kollha oġobhom jew ġiethom l-idea fantastika li jibdew modija ġdida. Jew moda ġdida. Tajjeb Ġesu b'kelma waħda jikkundannahom il dawn nies. U allura naraw l-uniċità tiegħu jew tħobbu jew tobodu. Ġesu jgħid dawk kollha ġew qabli u maħallilin u briganti. Ma jiena warrajt tajjeb. U rajt tajjeb jgħaddi ħajtu għan-naċ tiegħu. Ġesu ġie naġa ngħid differenti minn dawn il-filosofi u mexxejja reliġjużi ta' qablu u warajh, għaliex kien il-mibgħut ta' Alla. Tgħidu li x'importanza fiha din. Illi tkun mibgħut, jiġifieri inti ma ngħidu bil-Malti ma żattax. Meta xi ħadd jiżattat, tajjeb, jaħseb illi ħajsolvi l-problema minn rajh għax fettillu mentri il-ġenwinità ta' Ġesu tidher fil-fatt li huwa unikament il-mibgħut tal-Missier. Alla il-ħalliq tas-sema u l-art Salvatur wieħed bad. Huwa Salvatur ġenwin, huwa Salvatur li attwalment isalvana minn dnubietna u dan is-Salvatur muħad ħlief Ġesu Kristu. Fi waħda mill-ħafna kontroversi u argumenti li Ġesu neċessarjament kien jidħol mas-semmija tiegħu, speċjalment nies li kienu f'pożizzjoni ta' awtorità, mexxejja reliġjużi. Ġesu darba fost oħrajn jgħidilhom intom qegħdin tfittxu l-Iskrittura, tistudjaw l-Iskrittura. Għandkom interess fiha, għax jidrilkom li fiha għandkom il-ħajja eterna.
U ħafna nies hawnhekk jiżbaljaw bl-istess mod għax jaħsbu li għax sempliċement huma mitħla tal-Iskrittura ta' fint l-Iskrittura naqra biex nieħdu xi tips dwar il-ħajja, xi life hacks biex ngħixu aħjar, biex ngħixu aktar komdi. Għalihom dik hija l-Iskrittura. Xi daqsxejn ideati jew konċetti biex navvanzaw tikka l-qudiem. Ġesu hawnhekk qed jikkundannhom. Għax jgħidulhom l-Iskritturi huma dawk li jiġdu dwari. Frattant, intom ma tridux tiġu għandi sabiex ikolkom il-ħajja. Il-ħajja terra ma tinsabx fl-Iskrittura, ma tinsab f'Ġesu illi dwaru l-Iskrittura kontinwament tixhed u titkellem. Ġesu kompli jgħidilhom jiena ma nirċevix glorja minn in-nies, imma nafkom illi m'għandkomx l-imħabba t'Alla fikom infuskom. Qiegħed jesponihom, qed jikxifhom b'imħabba tremenda qed jgħidilhom intom mhux veru. Intom t'Alla, għalkemm tippretendu li intom t'Alla, m'għandkomx l-imħabba t'Alla fikom infuskom. Jiena ġejt f'isem missieri u ma tirċivunix. U hawn hija naħseb jiena il-litmus test, il-prova ewlenija bniedem tarfu u miex fid-direzzjoni tal-ġenna jew inkella fid-direzzjoni tal-infern, saqsih x'jidhirlu dwar Ġesu Kristu. X'jidhirlek dwar Ġesu Kristu? Ġesu jgħid jiena ġejt f'isem missier u ma tirċevunix. Ma tirċevunix. Jekk xi ħadd ieħor jiġi f'ismu l dak se tirċevuh. Kif tistgħu temnu intom meta tirċievu glorja mingħand xulxin u ma tfittxux il-glorja mingħand l-uniku Alla? Ġesu qed jgħid hawnhekk illi Alla jonora il dawk in-nies li jonoraw l-Ibnu. Li jonoraw l-Ibnu għax Alla jrid illi l-bnedmin jonoraw jew iweġħu l-liben bħalma jew daqskemm iweġħu lill-missier. Jiġifieri il-ħafna diskors li nisimgħu illi jiena jidhirli li għandi l-verità u jidhirli li ħobb l-Alla u jidhirli li miexi fid-direzzjoni tajjeb għax qiegħed nagħmel mill-aħjar li nista', però qiegħed wara bil-Ġesu Kristu, Ġesu qed jgħid jixlihom u jgħidilhom jiena ġejt f'isem missieri u intom ma tirċefunix. F'okkażjoni oħra Ġesu meta n-nies saqsewh x'għandna nagħmlu biex naħdmu l-għemejjel t'Alla. Ġesu jġibhom b'tant sempliċità għalhom l-opra t'Alla hija din li intom temnu f'dak li bagħtu. Temnu, poġġu l-fiduċja tagħkom, il-futur u l-eternità tagħkom f'dak illi bagħt hu. Ġesu ma ġiex minnu nnifsu. Ġesu kien huwa l-mibgħut. Kontinwament, speċjalment fil-Vanġel ta' Ġwanni, il-mibgħut jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma tal-missier li bagħtni. Hemmhekk naraw l-umiltà ta' Ġesu illi kien lest volontarjament illi iva jintbagħat fuq dil-missjoni illi hu waħdu seta' iwettaq. Għalhekk Ġesu għajed fil-Maqdes u jgħallem u qal tafu kemm lili u tafu mnejn jien. U jien ma ġejtx minn innifsi, għal darba qed jisħaq ma ġejtx minn innifsi. Minix qed niżattat bħalma għamlu l-bqija. Iżda minn batni u veru u intom ma tafuħx. Kellna bżonn napprezzaw tad-diskors skiet, tant sinċir, meta lil dawn super reliġjużi kienu. Qed jgħidulhom intom il-Alla ma tafuħx. U kif kien jaf Ġesu għax ma kinux qed jilqgħu lilu. Għaliex? Għax jienu l-missier. Ħaġa waħda aħna. Ma tistax tgħid li temmen u tħobb l-Alla jekk inti b'xi mod qiegħed twarrab lill-Ibnu Ġesu Kristu. Tant Ġesu hawnhekk jgħid jiena nafu għax jien ġejt minn għandu. U hu bagħtni. Din l-enfasi ma nistgħux nimmissjawha. Ġesu għal-mibgħut tal-missier. Darbohra qalulu għal darbohra qiegħed jissara magħhom
Għax illum għandna l-idea li ma tistax tidħol f'argument. Kull darba li nipprova ngħaddi l-bxara tajba, bil-fors tidħol f'argument, skużi, bil-fors. Altrimenti m'intix qed tevanġelizza. Argument ċivili, argument bil-pulit, m'għandekx għalfejn tolli leħnek, ma l-verità tittajda. Ara xejdru hawnhekk. Meta huma bdew jiftaħru bihom fushom u jgħidulu aħna ma twelidniex mis-sena. Missier wieħed għandna lill-Alla. Għal darb'oħra il-qer ultimu tal-bniedem li sempliċement jassumi illi Alla huwa Alla tiegħu. Din hija l-ingann ħajdu hekk universali. Il-bnedmin kull meta semmejhom l-Alla jgħidu Alla huwa missier kulħadd. Le. Alla huwa missier dawk illi jilqgħu l-ibnu Ġesu. Il-dawn Ġesu jagħti s-seta li jsiru li Alla. Dawk li twildu mhux mill-laħam, lanqas mir-rieda tal-bniedem imma twildu minn Alla. Għalhekk Ġesu jgħidulhom hawnhekk. Intom qegħdin tiftaħru li Alla huwa missierkom. Kieku Alla kien missierkom kontu tħobbuni. Kieku Alla kien missierkom kontu tħobbuni. Għal darb'oħra it-test. Il-test wieħed u sempliċi. Għax jien ma ġejtx, għax jien mingħand Alla ħriġtu ġejt. Lanqas ma ġejt minn innifsi imma hu bagħtni. Mela, għalfejn kien hemm bżonn illi liben Alla. Fil-waqt illi baqa' divin f'kull sens tal-kelma. Ġesu kien Alla mill-eternità u meta tnissel fil-ġuf ta' Marija u twilet minnha, baqa' Alla f'kull sens. Bid-differenza illi assuma għalih innifsu ġisem u ruħ bħal tagħna. Ġifieri sar ukoll bniedem. Ġesu huwa persuna waħda, però għandu żewġ naturi. Jien u int għandna n-natura umana. Tajjeb, kelb għandu natura animaleska, tajjeb, anġlu għandu natura anġelika, però Ġesu għandu natura divina u umana. Għandu natura divina sħiħa kollha kemm hi, għandu natura umana sħiħa kollha kemm hi. U bniedem fil-vera sens tal-kelma. Aħna fil-pront inżidu ngħidu mingħajr dnub. Mingħajr dnub. Imma għallek ħalaq il-bniedem, Alla ħalqu mingħajr dnub ukoll il-bniedem. Id-dnub mhux xi ħaġa naturali għalina. Huwa toqol, huwa korruzzjoni, huwa taħsir illi uritna mingħand missierna Adam. Però Ġesu hawnhekk irridkom tifhmu illi huwa l-mibgħut. Huwa l-mibgħut fuq missjoni speċjali. Tinnotaw diġà kif Ġesu għamel claims. Jiġifieri qed jisħaq fuq affarijiet illi kieku sempliċi persuna oħra, għolja kemm hi għolja. Tajjeb, kieku tagħmilhom dal-claims, noddu jew b'miġnuna. Jew bħala giddieba sfaċċata, tajjeb, jew bħala ignorant tal-prima klassi. Biex tagħmel dal-claims ma jistax tkun sempliċement xi ħadd speċjali. Tkun xi ħadd uniku. Dawn il-claims Ġesu jagħti prova li qed jgħid is-sewwa. Tagħna prova li qed jgħid is-sewwa. Mhux sempliċement olla lil nnifsu fuq l-ogħla pedestal. Tagħna prova kif? Bil-mirakli li jagħmel. Mirakli numerużi illi anke l-edewa tiegħu. Anke dawk illi kienu kontrih bħalma kien Nikodemu meta ltaqa' miegħu l-ewwel darba bil-lejl, tiftakru l-istorja. Nikodemu beda biex qallu ma'allem, aħna nafu li inti għalliem ġej minn Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel dal-mirakli qed tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. Tajjeb, il-mirakli Ġesu anke appella għalihom ma' Filippu pereżempju. Ma' Filippu. Jekk ma temnunix għalmenu emnu l-mirakli. Emnu l-mirakli. Meta qalilhom jiena fil-missier u l-missieru fija. Il-disċipli tħawdu.
Ġesu għalhom bħala prova tal-ġenwinità ta' dan qed ngħid. Emmnu l-mirakli li għamilt. Imma aktar minn hekk il-qawmien jew l-irxoxt glorjuż tiegħu. Li huwa avveniment illi qatt ma seħħ ħlief dakinhar. Meta Ġesu irxoxta bħajja immortali, bħajja glorjuża, bħajja perfetta, mhux bħal diversi nies oħra illi hu nnifsu pereżempju qajjimhom bħal il-Lazzru, il-tifel tal-armla ta' Najn u l-bqija. Il-qawmien ta' Ġesu ipoġġik fil-crossroads, ipoġġik f'salb it-toroq. Għalkollok tażel jew favorih jew kontri, ma tistax tibqa' neutrali. Quddiem Ġesu Kristu bil-claims li jagħmel u bis-siġill tal-ġenwinità tal-mirakli tiegħu ma tistax tibqa' neutrali. Għalhekk darba Ġesu qal illi min mhux miegħi u kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi iferrex. Ġesu qed jiddomanda minna illi nieħdu azzjoni favorih, jekk ma nagħtux l-azzjoni favorih, ifisser li qed nagħtuha kontrih. M'hemmx għażla oħra. Għalfejn ġie Ġesu Kristu f'din id-dinja, Ġesu ġie bħala s-salvatur tagħna. Bħala s-salvatur biex jagħtina l-ħajja. U tajjeb illi billi nirrepetu kultant ma importax. Pawlu nnifsu għamilha. Meta kiteb il-Filippin għalilhom jiena li qbilkom l-istess ħwejjeġ, għalija ma jdejjaqniex imma lilkom jiswilkom. Għaliex? Għax irridu nkunu ċerti qegħdin il-Vanġelu qegħdin nirċevuh kif inhu tassew. Għalfejn ġie Ġesu biex ikun dak li jagħtina l-ħajja. Biex ikun l-qassis il-kbir tagħna. Bis-sakrifiċċju tiegħu nnifsu jagħtina l-ħajja. Dwar hekk Ġesu nnifsu tkellem fi Ġwanni 10 fejn jgħid jien huwa l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol minni se jkun salvat. U se jidħol u se joħroġ u se jsib il-mera. Se jsib sodisfazzjon għar-ruħu. Se jkun imwettaq fil-ħajja tiegħu. Il-ħalleel ma jiġix biex jisraq u joqtol jeqret, imma jien ġejt biex ikollhom il-ħajja. Ġesu qed jindirizza lilek personalment dal-għodu, ġie biex appuntu int illi taraf li m'għandikx ħajja, ikollok il-ħajja u jkollok bl-abbondanza jgħid. Għal darb'oħra, min għamel claims bħal dawn? Min aktar għamel claims bħal dawn? L-eċċezzjonalità ta' Ġesu ta' Nazaret tibbrilla f'kull paġna tal-erba' Vanġeli, vera? Bir-raġun C.S. Lewis, l-awtur Anglikan, jgħid binalla sar bniedem sabiex jagħmel lil bnedmin kapaċi jsiru li Alla. U appuntu sentenza sempliċi u qasira. Binalla sar bniedem biex jagħmilna kapaċi jagħtina dritt illi aħna wkoll insiru u li Alla. U li adottivi Alla. Għax darba konna edewa tiegħu, avversivi li Alla. Però Alla issa laqana fih dan permezz ta' Ġesu Kristu. Fi Ġwanni 12 Ġesu meta kien qrib il-passjoni tiegħu. Ġesu weġibhom billi qal ġiet is-sija li jkun igglorifikat bil-bniedem. Aw il-kuntest huwa kien hemm xi Griegi nisdu għal-festa wkoll f'Ġerusalemm u kienu qegħdin lil Filippu qalulu nixtiequ naraw il-Ġesu. Filippu mar għal il-Tumas mbagħad flimkien marru u qalu Ġesu. U Ġesu meta sema li kien hemm anke dawn il-Griegi nies pagani ma kinux lut. Tassew ngħidilkom Ġesu jgħid. Jekk il-ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art ma tmutx, hi tibqa' weħda. Imma jekk tmut tipproduċi ħafna frott. Vera? Ġesu qed jgħid illi hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda ta' Alla u ġejt biex ultimament nofri ħajti għal ħajja tal-bnedmin. U biex dan iseħħ Ġesu kellu bżonn imut. Min iħobb il-ħajtu jitlifa. Min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja se jżomm mal-ħajja eterna. Jekk xi ħadd iservini, għandu isegwini. U fejn ikun jien hemmhekk ukoll se jkun is-serv tiegħi.
Jekk xi ħadd iservini, il-missier se jonoraħ. Issa ruħi hemm ħawda. U x'naqbad ngħid, missier, salvani minn dissija? Le. Minħabba fek ġejt, għal dissija. Għal darb'oħra Ġesu qed jispeċifika. B'mod preċiż ħafna. Għal dissija ġejt. Għal dissija ġejt. Ġesu li kien imħabbar miż-żerniq tal-umanità. Il-nisel tal-mara li kellu jisħaq ras is-serb. U dak li l-profeti tkellmu u reġgħu tkellmu u żviluppaw u għarfuna ħafna dettalji dwar x'kellu jiġri. Li kellu jitwet minn Verġin rajna dal-għodu vera, li kellu jitwet f'Bethlehem rajna dal-għodu. Ħafna dettalji kellu jkun tradut minn ħabibu stess li kellu jkun mislub Sant 22. Li kellu jirxoxka minn Bellimwiet, Iżajja 53. Dawk il-profeti kollha tkellmu biex issa li seħħew l-affarijiet nistgħu nqabblu l-profeziji tagħhom mal-istorja, mal-history kif jirrekordjaw għall-evanġelisti u ngħidu bitzilla. Vera? Kollox il-pjan talla dikjarat minn qabel issa seħħ. Hemmhekk il-fidi tagħna toħroġ konvintissima illi maħniex qegħdin insegwu ħrejjef minn suġin bil-makakkarja tal-bnedmin. Imma qegħdin insegwu, qegħdin naraw il-panorama, id-drama talla għas-salvazzjoni tagħna qed isseħħ quddiem għajnejna stess. U għalhekk Ġesu ried illi dal-Vanġelu jixxandar mad-dinja kollha. Intom xhieda ta' dal-ħwejjeġ ibqgħu f'Ġerusalemm sakemm titlibsu b'qawwa mill-loli, però mbagħad ried illi l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar fost il-bnedmin kollha. Ibda minn Ġerusalemm. Ġesu mela jgħid għal dissija ġejt. Propjament biex bħal qamħa ma tibqax waħda. Imma taqa' fl-art, tindifen, imbagħad tiffjorixxi u timmultiplika. Vera? Għal dissija ġejt. Imbagħad jgħid il-missier glorifika lill-ismek. Appuntu. Għax Alla juri, Alla jesebixxi l-imħabba tiegħu lejna. Billi meta konna għadna bidinbin Kristu mitalina. Emmi għall-glorifikazzjoni tal-missier. Illi tagħna lotja illi bija nirċievu kwalunkwe barka imħejja lina mismewiet. Ukoll fi Ġwann 12 Ġesu ikompli jallimna dwar il-għan, dwar l-iskop tal-miġġa tiegħu. Fejn jgħid u jgħid min jemmen fija, mhux fija jemmen, iżda f'min batni għal darb'oħra. Ġesu qed jgħid li hu ġie bħala s-serf, bħala l-qaddej li sofri. U min jara lili jara lil min batni. Id-diffikultà tagħna illi jiena mitla tal-iskrittura għal ħafna snin. Kultant naqraw u il-kelma ma taħilx mal-kuxjenza tagħna. Ma timpressjonax ir-ruħna. Meta min jara lili, jara l-min batni. Kif tista' qalbek ma timmissjax taħbita? Meta aħna li rajna lil Ġesu bil-fidi. Qegħdin naraw il-Alla. Għax hu xbija perfetta tal-majestà ta' Alla. Jien ġejt bħala dawl fid-dinja ku. Ġejt bħala dawl fid-dinja. Id-dinja perfa ma rfitx l-Alla. Kemm hawn filosofiji, ma tgħoddhomx. Jiena għal kuriżità u waħda mill-ħobbis tiegħi illi nħobb naqra filosofiji. Qed tifhem. U kull darba ningrazzja l-Alla, mulej grazzi tal-ħlistni mill-sappjenza u mill-erf tal-bnedmin. Għaliex għax ma jiswa xejn. Alla stess jgħid jiena nifrustra l-erf tal-orrif u nġib fix-xejn id-den tal-prudenti. Mill-banda l-oħra Alla jikxef il-verità tiegħu lil dawk li huma trabi. Il dawk li huma infantili. Jiena ġejt bħala dawl fid-dinja sabiex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dalma.
Ġesu qed jgħid mela li d-dinja hija fid-dalma. U fejn m'hemmx it-tarif tiegħu, fejn l-Evanġelu tiegħu mhuwiex imxandar, hemm dlam ċappa. Il-profeta Eżajja kien qal li dawk li kienu jagħmru fl-art tad-dlam u tal-mewt fuqhom finalment żerna id-dawl bil-miġġja ta' Ġesu. Jekk xi ħadd jisma' kliemi u ma jżommux, mhux jien se niġġudikah. Għax ma ġejx biex niġġudika d-dinja, iżda ġejt biex insalva d-dinja. Is-Samaritani laqgħuh u tagħuh merba meta mar għandhom u qalu ta' bilħaq dan huwa s-salvatur tad-dinja. Daqshekk ma rridux jgħidu, u aħna nifhmuha faċilment, illi l-umanità kollha se ssalva, verewla. Ebda Nisrani, sew inti Kattoliku, Protestant, Ortodoss, Grek, ebda ħadd ma jgħid illi l-umanità kollha ħassalva. Xi ħud ħasalvaw, dawk illi jirrikorru għand Ġesu sabiex jisibu kemm għandu, oħrajn le. Ma meta jgħid hawnhekk ġejt biex insalva d-dinja, li qed jgħid huwa sempliċi ħafna. Qed jgħid illi dawk kollha li attwalment u realment isalvaw, ħajsalvaw b'ebda mod ieħor ħlief biha. Dak li qed jgħid. Dak is-sens huwa s-salvatur tad-dinja. Ħankomplu naraw mela kif attwalment din is-salvazzjoni maħduma fuq il-Kalvarju. Il-qamħa li waqgħet fl-art biex ipproduċiet ħafna frott. Kif attwalment aħna nirċievu din il-ħajja. Meta Ġesu darba mar riċeviment organizzat minn wieħed pubblikan, Levi, li aktar tard Ġesu se jaħlu bħala wieħed mill-apostli tiegħu. Il-Fariżew u l-Iskribi jingħad gemgmu mad-dixxipli ta' Ġesu billi qalu għaliex tieklu tixorbu mad-dazzjari u l-midinbin? Għalfejn qegħdin titħalltu mal-karfa, mal-marmalja tas-soċjetà, ma' nies ħżiena. U Ġesu wieġeb billi qalilhom u hawn huwa ħsieb rivoluzzjonarju ta' Ġesu. Ġesu ma ġiex biex isalva t-tajbin, ġiex biex isalva l-ħsiena. Dawk li huma b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib. Għami, jekk ma tkunx iffissat, jekk ma jkollok ebda raġuni, m'għandekx għalfejn tmur għand tabib. Jekk inti tħoss xejn, miexi. Dawk li huma b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib, iżda dawk li huma morda. Ma ġejtx insejħel ġusti, iżda lill-midinbin għall-indiema. Ma ġejtx insejħel ġusti, Ġesu qed jgħidha mhux bħalli kieku hemm ġusti, m'hemmx ġusti. Is-sens huwa wieħed sempliċi. Ma ġejtx insejħel dawk li jidrilhom diġà li huma ġusti. U allura m'għandhomx bżonni. L-ewwel kwalifika għas-saltna kif spjega Ġesu Kristu huma imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna smawiet. U hemm enfasi tagħhom u mhux ta' oħrajn. Tagħhom hija s-saltna smawiet. Dawk li jarfu illi huma falluti, illi m'għandhom dak claim fuq Alla ħlief il-ħina tiegħu. Bħal dak il-pubblikan fit-tempju, qed tiftakru l-istorja. L-ħabbat fuq sidru, laqas biss jrid jerfa' għajneh l-sema ma qal u Alla kun ħanin miegħi il-midneb. Il-dawn it-tip ta' nies. Ġesu isalva biex isalva lil-niedma. Il-dawk illi lesti illi jagħmlu U-turn, illi jduru lura, ma jibqgħux jitbedu minn Alla. Ġesu appuntu għal dawn in-niedma li jarfuh u jsibu s-serħan ta' ruħhom fih. Ġesu isir għalihom ukoll is-sit u s-sultan. U ma jsirx ikun inqas minn hekk. Tajjeb, l-istess anġlu li qal lil Ġuseppi semmih Ġesu. L-isem Ġesu jfisser Jahwe isalva. Jahwe u salvazzjoni. Semmih Ġesu. Isem xira, isem li joqodlu perfettament. Għax hu se jsalva lill-poplu tiegħu minn tnubietom. Anke l-anġlu incidentalment qed jgħid li mhux se jsalva lill-umanità kollha.
se jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom. U jibda biex jisalvana billi jagħmilna konxi, jagħmilna aware tal-qagħda miżerabbli li ninsabu fiha, li attwalment hemm il-kundanna tħalla fina. U dik il-kundanna se nħilsu minna billi naraw li Ġesu huwa s-sostitut tagħna, li refa' fuq innifsu il-kundanna tagħna. Għalhekk hu miktub illi kien magħdud mal-ħżiena. Meta kien mislub twettqet il-profezija. Kien magħdud mal-ħżiena, kien ikkonsidrat bħala ħażin, ma kienx ħażin. Ma kien ikkonsidrat bħala ħażin għax kien qed jieħu l-piena ta' niesu fuq innifsu. Lil dawn in-nies allura Ġesu issa jiddomanda minnhom lealtà esklusiva, lealtà sħiħa. Jekk Ġesu għalik il-qasas il-kbir li għalalik il-maħfra, Ġesu huwa wkoll is-sultan tiegħek. M'għandek ebda dritt tagħżel Ġesu huwa dak li hu. Alla qed jgħulna fil-milja tiegħu. Profeta, assis u sultan. Diġà rajna il-ħidma tiegħu bħala l-qasas il-kbir, immissa bħala Ġesu ġie biex ikun is-sultan tagħna. Isimgħu daqsxejn għal darb'oħra kliem rivoluzzjonarju. L-idea ġenerali llum li Ġesu ġie biex kulħadd jagħna il-kulħadd u ninsew it-differenzi u aħna kollha l-istess u ninsabu f'baħar wieħed u laqwa li naħabbu bejnietna u mhux noqogħdu niġġieldu għax inti temmi fuq it-Trinità u inti ma temmix bl-infern u inti temmen li Ġesu kien maħluq u dak mhux kulħadd jagħmel li jrid imbasta nimħabbu. The spirit of the age. It-zeitgeist jgħidu l-Ġermaniżi. Illi kapaċi jimbukkak, kapaċi tinqabad fiha qas tinduna li qed fiha. Tinduna biss meta b'meditazzjoni xierqa taqra x'qal Ġesu Kristu hawnhekk f'Mattew 10. Tissopponux, jew tassumux li ġejt inġib is-sliem fuq l-art. Vera? Ma ġejtx inġib is-sliem fuq l-art. Ma ġejtx inġib is-sliem, iżda sejf. Ġesu ġi biex jifret dawk li huma tiegħu għalihom u dawk li mhumiex tiegħu għalihom. U l-istess ħajkun fil-ġudizzju universali. Il-meta s-sultan joqgħod fuq it-tron tiegħu jifret il-ġnus bħalma raj, jifret għajdu li intom in-naġ bil-mos. Dak huwa s-sejf tad-diskriminazzjoni. Dawk li huma talla, dawk li mhumiex. Għax ġejt indawwar raġel kontra missieru, il-bint kontra omma, il-kenna kontra l-kunjata tagħha, l-edewa tal-bniedem se jkunu l-membri ta' daru stess. Għajdu li intom li l-fiduċja tagħkom hija f'Ġesu Kristu. U li tisqarruh lealment. U hix vera din? U hija verissima. Xi ftit jew wisq ikollna nġarbu l-odju, l-istmerrija tan-nies ta' madwana anke nies li ħsibna li huma eżies għalina għax huma laħamna u demna. Min ħobb il-missier l-ommu iżjed minni mhuwiex denju tiegħi. U min ħobb l-ibnu jew il-bintu iżjed minni mhuwiex denju tiegħi. U min ma jħux is-salib tiegħu jsegwu warajja mhuwiex denju tiegħi. Min isib il-ħajtu qatt jitlifha. Min għandu fuq l-aġenda tiegħu illi jgħix ħajja xamplata u komda u jinġib ma' kulħadd u jimxi mal-kurrent. Jimxi mal-kurrent. Qed tifhem? Għattu smejjed jimxi mal-kurrent fix-xmara. Qed tifhem? Jew biċċanjama. Imma bniedem qed isalva jgħidu li inti jimxi kontra l-kurrent. Kontra l-kurrent. Min isib il-ħajtu għad jitlifa, u min jitlef ħajtu maħabba fija għad isiba. Meta Ġesu jgħid ma ġejtx inġib is-sliem fuq l-art, rrid ifisser ġejt inġib sliem aħjar minn hekk. Sliem wisq aħjar, sliem Alla li lilu offendejna bid-diżubbidjenza tagħna. Di dak huwa sliem li jdu napprezzaw la darba aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Jalla,
ikollna relazzjonijiet ta' nfittxu li nkunu paċira nies li jħobbu slim, jħobbu relazzjonijiet tajbin. Nagħmel minn kollox jiena biex ma noqgħodx nitlewwa u niġġieled ma' dak li jkun għaxem b'xejn. Mhux sewwa. Imma il-fatt li jiena ta' Ġesu Kristu ipso facto bħala riżultat inevitabbli u li ħajkolli n-nies kontra tiegħi. Is-sejf li Ġesu jsemmi. Ġesu ġie wkoll fid-dinja bħala l-profeta l-kbir tal-Alla. Il-profeta l-kbir tal-Alla. Il-profeta tant meħtieġ illi dwaru l-għexieren jew miet ta' profeti illi ġew qablu. Ħafna minnhom nafuhom bisimhom, imma kien hemm ħafna oħrajn. Ta' Isaija, Ezekiel, Daniel, Ġeremija, Hosea, Amos, Joel, Habakuk, Malakija, Samuel, David, ta' profeti kollha bda minn Mosè anzi qabel Mosè, Henok, Abel, kollha tkellmu dwar il-miġġja ta' profeta akbar minnhom. Profeta akbar minnhom. Mosè għalilhom il-Lut, għalilhom Alla taqajjem fostkom stess, profeta akbar minni, minnu għandkom tisimgħu. U jekk xi ħadd ma jismax mill-leħen ta' dak il-profeta, Alla jitolbu kont tiegħu. Ġesu ġie bħala l-profeta. Ġwanni 18. Ġesu qiegħed quddiem dan il-gvernatur apparentament coward. Illi ma kienx kapaċi jaqta' ġudizzju retta għalkemm ripetutament għallilhom il-Lut, ma nsib ebda ħtijab tal-bniedem. Għalfejn ġibtu qudiemi. U frattant jaqtaħilu għal-mewt. Coward, diġà kellu ħafna intriċċu mal-Lut, u allura probabbilment jgħidlek aħjar ma naġġax nitħabbel f'xi dbażvir oħra. Ġesu qiegħed jiġi interrogat minn dan Pilatu. U Ġesu jieġbu qallu saltnati mhix minn dinja. Kieku saltnati kienet minn d-dinja il-servi tiegħi kienu jitqabdu. Sabiex ma kux mitluq fidellu. Infatti, meta Pietru l-entużjażmu għam tiegħu ħareġ is-sejf u ħebb għal-soldati, tajjeb, infatti tajjar widna, ma ħsibx kien qed jimmaralu għal-widintu, imma il-fanatiżmu tagħna kapaċi jelibna. Kapaċi jelibna. Ġesu għallu daħħal lura s-sejf fl-ant tiegħu. Is-segwaċi ta' Ġesu ma jaqbdux armi karnali. U jkun għajba għalina li xi darba nużaw il-vjolenza. Ħadd intuża fuqna ma jimpurtax. Ħadd intuża fuqna. Ġesu qal tibżgħux minn dawk li l-aktar li jistgħu jagħmlu joqtlu l-ġisem. Ibżgħu minn dak li wara jkun qatel għandu l-qawwa jixħed fl-infern. Iva jgħidilkom ibżgħu minnu. Minn Alla. Iva, Ġesu qiegħed quddiem Pilatu, jgħidlu Pilatu, allura int sultan? Ġesu jieġeb, inti tgħid li jien sultan. Fi kliem iva ekku. Mhuwiex it-tip ta' sultan kif inhu l-imperatur tiegħek. Xi ħaġa ola minn hekk. Is-sultan ta' Slada naturalment. Ġesu qalu biżżejjed però biex jagħtih x'jifhem lil Pilatu. Jien għal dan l-iskop twelidt. Għal darb'oħra, Ġesu pinpointi għandna eżattament x'inhu l-iskop ta' twelid tiegħu. Għal dan l-iskop twelidt u għal dan l-iskop ġejt fid-dinja sabiex nixhaq tal-verità. Mela, il-profeti ma qalux il-verità minn qabel vera, ma qalux il-verità qalu. U Ġesu kull ma qal kien il-verità. Però issa bl-inkarnazzjoni tiegħu, il-verità għamret fostna. U hija d-dawl tagħna. Kull min hu mill-verità jisma' leħni. Għal darb'oħra, Ġesu qed jgħidilna li tmux test ieħor. Min hu Alla, min mhux Alla? Kull min jisma' l-leħen ta' Ġesu Kristu fis-sens li biex isegwieħu jobdih danu minn għand Alla. Danu f'saltnatu. Pilatu apparentament ma kienx interessat fil-verità għalu x'in il-verità. Għad tifhem. Is-soċjetà ta' madwarna, x'in il-verità? Għad tifhem. Nistgħu nemmnu affarijiet kontradittorji għal xulxin? Tinkwetax. Għaliex? Għax il-verità ma stax nisibuha. Meta l-verità kienet qudiemu. Ir-raġel li kien qudiemu kien proprjament il-verità. Ġesu ħallilna
manifest, ħallilna dokumentat. X'inhi r-rieda tiegħu, x'irid jgħallimna, kif ridna ngħixu speċifikament. U s-sultan aħna s-sudditti tiegħu. U jikkmanda aħna nobdu. U s-superjuri aħna s-servi. Fi stanza ieħor Ġesu jgħid tissupponux li ġejt biex nabolixxi l-liġi u l-profeti. Ma ġejx biex il-Bibbja titwarraf fil-ġemp. Bħalik huma nidna. Ma ġejt biex nabolixxi. Iżda ġejt biex iwettaw. Dak kollu li ngħad qabel Ġesu wettu. Għax tassew ngħidilkom sakemm jgħaddu s-sema u l-art, jota waħda jew qrajjan wieħed b'ebda mod mhux se jgħaddim il-liġi sakemm kollox isir. L-iskrittura hija xhieda għandek 3/4 tal-iskrittura. 3/4 tal-iskrittura. Preparazzjoni għall-inkarnazzjoni. Preparazzjoni. Alla qiegħed matul iż-żminijiet minn seklu għal ieħor jipprepara l-bnedmin biex meta finalment Alla jintervini b'dan mod dirett illi ġie fostna Emmanuel Alla magħna, ma nifixlux. Irrid nagħlaq biħsieb ħajkun negattiv. Il għaliex fejn Ġesu qabel qal li jiena ma ġejtx biex niġġudika d-dinja. Misajt li ġie biex iġġudika d-dinja. Mhux qiegħed iħawwad. U ħatifhmuha. Ġesu ġie biex iġġudika għal dawk li qal kemm ikunu semgħuh. U jafu l-Vanġelu, iwarbuh. Jekk jagħmlu hekk, ikun qed jagħmlu hekk għar-rufina tagħhom stess. Ġesu sema' illi kienu xeħtuh il-barra l-darraġel li kien għadu kif fejja. U malli sabu għallu temmen int bin il-bniedem u iġab qal u minnu Sinjur sabiex nemmen fih. Ġesu għallu int rajtu infatti min qed jitkellem miegħek daku. Jienu bin il-bniedem. U r-raġel qal nemmen sit u aduraħ. Aduraħ. Taħqima. Ġesu aċċetta dik il-qima. Palma aċċetta wkoll il-qima ta' Tumas. Meta ppreżenta ruħu xuxtat qudiemu. U Tumas daħħal sebaw fil-market tal-msiemer. Tumas qal mulej tiegħi u Alla tiegħi. U Ġesu rikmandah tal jemmen. Ma qallux x'iddejt. Ġesu huwa Alla tagħna. Ġesu jkompli jgħid hawnhekk għal ġudizzju jien ġejt fid-dinja, għal ġudizzju. Ġudizzju minn issa. Min issa. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben Alla m'għandux il-ħajja. Għal ġudizzju ġejt fid-dinja sabiex dawk li ma jarawx jaraw u dawk li jaraw isiru omjin. Xi wħud mill-Fariżej li kienu miegħu semgħu dal-ħwejjeġ u qalulu jaqgħu aħna wkoll omjin. Dawn għandna il-reliġjużi klassiċi tajjeb illi jidrilhom illi huma notfa huma kollox postu. Ġesu qalilhom kieku kontu omjin ma kienx ikolkom dnub. Immissa qed tgħidu aħna naraw. U allura d-dnub tagħkom jibqa'. Il-każ bħal tat-tabib. Jekk inti tħoss m'għandek bżonn tabib, inti trid tmur għandu biex qed irrikorjadu. Ġesu jekk jiddomanda minna llum deċiżjoni. Deċiżjoni bażika u pivotali. Li tagħmel id-differenza fid-destin etern tagħna. Meta ġili tħalt l-isptar għal xi trattament jew xi ħaġa. Mhux darba jew tnejn tawni karta jgħidula consent form. Tajjeb? U jekk ma tiffermaħiex il-proċedura ma ssirx. B'dik il-consent form qed jirrispettaw id-dinjità tiegħek. Qed jgħidulek aħna m'għandniex ħanbabsuk, m'għandniex ħanbissuk. Jekk inti ma tagħtinix permess. Hemmhekk hemm dinjità. Vera? U jiena l-aħħar darba li tħalt u baħbu id-dnejja, literalment werruni. Għax għall-ewwel u le. Imma mbagħad jista' jitgħawel x'ħalqek. Min kollox fl-aħħar ġurnata minn kollox beda ħiereġ. Però qed ġibtini dik il-consent form ħana nifferma. Tifhem.
F'sens ola minn hekk, Alla qed jgħidilna qed jitlob il-firma tagħna. Mhux bħalli kieku mingħajr dik il-firma ma nsalvawx. Malla qed jitratta magħna, f'modi, qed jitratta magħna bħala bnedmin maħluqin fix-xbija tiegħu li għandna raġuni, li għandna intelligenza, li għandna kuxjenza, li kapaċi naħslu. It-traġedja hi l-bnedmin ħobbu d-dlam aktarx mid-dawl. Għax l-mejl tagħhom kienu ħsiena. M'ebda difett fis-Salvatur. Hemm difett serju fin-nies li ġie biex isalva. Grigol Nazzanzenu, il-wieħed mis-Santi Padri wkoll, kiteb hekk: Kristu fil-laħam. Kristu fil-laħam. Tenna bit-trejid u bil-ferħ. Ifraħ fil-waqt li titkaxkax fik innifsek u tifraħ ukoll fl-istess ħin. Bit-trejid minħabba dnubietek u bil-ferħ minħabba t-tama tiegħek. Diskors sabiħ vera. Il-fatt li l-ben etern talla kellu jiċċekken tant illi jibda eżistenza umana f'ġuf ta' mara sempliċi. Da kollu maħabba l-estremità tal-każ. Il-fatt li il-każ tagħna kien tant estrem, tant traġiku, tant impossibbli li l-iben talla biss sa jagħmel dak illi kien impossibbli għalina. Qabel aktar kmieni kantajna lil midneb kelma sik tal-lum tistiednu jgħix għal dejjem. Ġesu fil-maxtura huwa l-logos talla, però huwa siket. U xorta waħda tistiednek biex tgħix għal dejjem. Amen.